Il-program tal-lum immaġni wasalna wasla sal-Furjana. Il-Furjana nsibu l-Knisja Parrokkjali iddedikata lil-San Publiju. Infatti propju warajja hawn dan is-saqaf majestus impitter kollu mill-pinzell ta' hemm fin Cremona. Hija knisja li għaddiet minn diversi turbolazzjonijiet. Infatti nsibu perjodi fejn kienu wisqiebsa għal din l-istruttura fejn saħħa nsitra anke ġarfet fi żmien il-gwerra. Propju wara l-gwerra l-Knisja tarġa' issib ruha fl-istess lokazzjoni din id-darba f'binja pjuttost ikbar u majestuża u propju hemm fin Cremona fis-sittinijiet jitqabbad sabiex ipenġi dan is-saqaf majestuż. Li propju nistgħu naraw episodju mill-ħajja ta' San Publiju f'Malta. Min kien hemm fin Cremona? Hemm fin Cremona huwa artist imwieled il-Belt Valletta. Sa minn età tenera jibda l-arfin tiegħu artistiku fl-Iskola tal-Arti u propju fl-1937 ipoġġi għall-ewwel darba għall-eżami li bħala premju kien hemm il-famuż scholarship. Sfortunatament Cremona jikkwalifika t-tielet wieħed. L-ewwel kien ġie Willy Apap u għarah kien ġie Antonin Glott. Imma minkejja dan, minkejja li ma rebaħx il-borża tal-istudju, xorta għamel mezz sabiex jakkumula fondi u jsifer ma' sħabu. Infatti, fl-1938, Cremona, Inglott u Apap jisibu ruħom f'Ruma, propju fl-eqel tal-faxxiżmu. Huma sentejn intensi ħafna għal dawn l-artisti. Il-kuruna tajtilhom lura Malta, hekk propju Cremona u Inglott jaqbdu l-aħħar vapur mill-Italja sabiex jirritornaw lura Malta. Willy Apap jibqa' Ruma. Fi żminijiet tal-gwerra Cremona l-attività tiegħu tonqos ħafna. Imma mbagħad, propju wara l-gwerra, jerġa' jirbaħ scholarship ieħor. Scholarship li jieħu lill-artist darba għal darb'oħra barra minn Ġtuta fejn imur jistudja fi Sladin College l-Ingilterra u wara wkoll imur l-Ecole Supérieure de Beaux-Arts f'Pariġi. Mal-wasla tiegħu Malta, Cremona jinfetħullu diversi orizzonti sabiex jimla mod speċjali l-knejjes Maltin b'opri, opri artistiċi. Infatti, il-mewt li qatat ħesrem il-karriera artistika ta' Inglott tat b'xi mod jew ieħor spinta artistika lil Cremona, fejn fosthom ikompli xogħlijiet tiegħu fl-imsida. Wieħed mill-appalti importanti jieħdu propju fil-Furjana. Saqaf majestuż, saqaf ta' dimensjonijiet kbar, fejn saħħa nsitra wkoll dokumentazzjonijiet juruna li Cremona kien pjuttost preokkupat minħabba il-kobor u d-daqs. Il-kumpless li nsibu fil-Furjana, is-saqaf li hawn f'din il-Knisja, huwa interessanti ħafna. Huwa saqaf kbir fejn Cremona juża l-elementi arkitettoniċi fejn fosthom insibu ħames flieli fil-korsija u felli ieħor fuq il-kor fejn jintroduċi l-elementi u anke l-kwadratura li tirrappreżenta elementi momenti prinċipali mill-ħajja ta' San Publiju. Huwa wkoll fl-arzella ta' fuq il-kor jagħtina xbiegħa tal-qaddis patrun. Cremona qed jurina li s-sensibilità moderna tagħmel sens anke fil-knejjes tagħna. Fuq in-naħa ta' isfel tal-kumpless naraw ukoll xbijat tal-sqfijiet Maltin. Xbijat ukoll impitra minn Cremona. Cremona hekk jaħdem biż-żejt fuq it-tila li jumbat sussegwentement ġiet imwaħħla fuq il-franka tal-istruttura. Cremona juża kuluri pjuttost vivaċi għalkemm issa wara dawn is-sittin sena xi ftit minnhom bdew ukoll jitilfu l-luċidità. Imma Cremona jurina li il-knejjes Maltin seta' ukunu wkoll ta' mera artistika moderna fejn ukoll jilħu kompromess ma' kwadri oħrajn barokki li jinstabu f'din il-Knisja. Hemm fin Cremona fl-aħħar wera x-xewqa tiegħu li saħħa nsitra l-aħħar qudiesa li kellu jattendi għaliha propju fit-tabut tiegħu tkun hawnhekk propju f'din il-Knisja fil-Furjana. Il-għaliex u dejjem
kien jistqar li dan kien xogħol li b'xi mod jew ieħor jirrispekkja il-kwalitajiet artistiċi tiegħu.